xemxu xita alla jafmeta. Din il-frażi nużawha ħafna u ta' spiss ta' kuljum. Imma ftit li xejn naħsbu eżatt x'inkunu qegħdin ngħidu, u għalhekk wieħed irid joqgħod attent minn xi maltembata. Maltembata ġġib magħha ħafna ħsarat fid-dar tagħna u telf ta' ħafna flus fi ħsarat ta' apparat elettroniku kif ukoll ħsarat strutturali. Bħal ħsarat ta' televisions, fridges, computers, DVDs u ħafna apparati ieħor elettroniku. Dan biex ma nsemmux ħsarat strutturali bħal sfrundar ta' soqfa f'każ li jkun hemm sat fil-katusi ta' drain ta' fuq il-bejt. Ilma li jista' jidħol mitwieqi għaliex ma jkunux issiljati tajjeb. Imsomma bla dubju mhux l-ewwel darba illi għaddejtu minn xi inkonvenjenza bħal din. L-importanti li tserraħ rasek illi f'każ ta' ħsara ta' din il-kwalità, il-proprjetà tiegħek tkun protetta minn polza ta' l-assigurazzjoni. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett waqt il-programm tagħna F-Living Show, live fl-istudios tagħna Sebastian Duca. Bla dubju nar il-ġimgħa illi għadda it-temp fil-gżejjer Maltin u Awċin xejn ma kien favorevoli u kwantità ta' familji Maltin u Awċin sfaw vitmi ta' ħafna dħul ta' ilma fid-djar tagħhom. Sebastian qiegħed magħna fl-istudio, nsellimlek żgur illi naqblu illi il-maltemp illi għamel ikkawża ħafna ħsarat fid-djar u ġbera. Tħul ta' ilma, fil-fatt għandna xi mistoqsijiet ukoll, anke minn dak li kun għamel il-membrane, ikunu għamlu xi ħaġa u xi ħaġa oħra ma jkunux għamluha, pereżempju il-ħitan ma jkunux darhom. Fil-fatt hemmhekk rajna wkoll anke f'dak is-servizz l-ammont ta' xita li niżlet fil-gżejjer Maltin u Awċin, billboards mal-art, siġar mal-art, soqfa anke kien hemm minn sfrundalu s-saqaf minħabba l-katusi tal-ilma li ma kinux kif suppost hemmhekk qegħdin naraw l-ewwel ritratt. Eżatt, fil-fatt f'waħda mill-mistoqsijiet li bagħtulna qiegħda li għamlet il-membrane fil-fatt istess. Ekku, fil-fatt, Mrs. Bush, għaltinna hekk minn ħażebbuġ, aħna għandna dar u wara 35 sena biddinna s-saqaf tal-kamra tas-sodda tagħna. Għamilna il-kontrabejt u ġibna lil tal-membrane u għamilnieh. Issa biħaj illi issa illi għadna kemm nagħmlu il-membrane, il-ġimgħa meta għamlet ħafna xita. U għamlet mhux ħażin. Beda dieħel l-ilma mal-irkejjen kollha tas-saqaf u jċarċar mal-ħitan. Issa, x'jista' jkun ġar imma dejjem din il-persuna għamlu l-membrane pereżempju. Aħna nafu jew inkella għandna f'moħħna li jisma' jkollok kontrabej tajjeb u tagħmel il-membrane. Huwa biżejjed. Le hawn min kontrabej tajjeb bħal mat-tinti u jagħmlu ġust biċċa membrane mal-ħitan. Ma dawra. Jiena jgħidilha ostrich waterproofing da, kif deħ. Jgħidu jħasbu li minn hemmhekk, allura jdeffis rasu hemmhekk biss taf kif jagħmel l-ostrich. Dak li jkun jaħseb li ma dawra. L-ilma jidħol minn kullum kien. Pereżempju, minn fejn linqas dak li jkun jaħseb, pereżempju qappra morta. Qappra jiena ma nemminx li daħalla mill-membrane, dis-sinjura. L-ewwel ħaġa li tittamel hija jekk biex tiċċekkja hija l-ewwel qed tmur mal-ħitan biex tara. Jekk hux veru mill-membrane billi tara jekk għalax minn mal-ħajt. Ok? Tiċċekkja l-ħajt ukoll jekk kienx midju, jekk kienx miksi. Jekk hux il-ħajt huwiex bricks. Kun naf li l-bricks hawnhin ġas kemm xi kultant laqqas biss jimlew il-bricks bil-ramel siment u jagħmlulu l-kisi fuqu. Qed tifhem? Li tittamel huwa tinżel isfen u tiċċekkja eżatt minn fejn ġiet. Fil-fatt qed hemmhekk qed naraw ritratt u li ġej minn nofs is-saqaf, ovvju dak huwa mill-membrane. Biss jekk inti taraw fuq l-ewwel ritratt u taraħ eżatt mal-ħajt, 99% mhuwiex mill-membrane, huwa mill-ħajt. Tgħidli għala, għax inti titla' tarġa' fuq il-bejt u tiċċekkja l-ħitan. Jekk bħalmartlek ikun ħajt tal-bricks, iċċekkja kux mimli bil-bricks, jew kux miksi mil-bricks, għax ma nafx jekk tifhimniex. Hawn sempliċement imlih daqsxejnek jew inkella ma jimlihx, tiskantaw għaw ċertu djar u djar fisser ikunu appartamenti kbar. Tmur fuq il-bejt u tara trasskuraġni li meta spiċċaw ix-xogħol. Il-bricks ma mlihx u ma ksewx.
jew kellha ksew kisi normali, u kisi normali jidħol l-ilma. Dik hija waħda mill-problemi. Ifisser inti l-ewwel ma trid tagħmel huwa f'dak il-każ tiċċekkja. Imbagħad tiċċekkja kemm xi veru kemm xi ħaġa mill-membri miftuħa la volja ġdid l-ewwel kellha tittara lil min qabbat. Il-qabbat, fisser inti jekk qabbat il xi ħadd tal-membri, tara. Daw tal-membrane itu garanzija li ma jidħollokx l-ilma. Kulħadd għandu jtik garanzija suppost, tifhem ara li jkun bniedem li taf fejn tista' tirreferi għalih, mhux ikun ġest għandek telefon. Għax inkalli kollok xi daqsxejn ta' problemi, jien nemmen ħafna li inti għandek tagħmel biċċi xogħol tkun ta' fejn għandek tmur tista' tikkummenta jew tikkomplenja f'dak il-każ. Mela, sinjuri, ħa niftħu l-linja tat-telefon ukoll fuq 27600, naf li hemm ħafna minnkom tixtiequ saqsu xi mistoqsijiet lil Sebastian wara dak il ġara propju dan il-weekend, speċjalment nhar il-ġimgħa illi għadha sfaw ħafna familji Maltin u Għawċin jitħabtu jixxuttaw l-ilma dħul ta' ilma minn mal-ħitan. Minn mal-appoġġi, minn matwieqi, minħabba nuqqas ta' ceiling sew, minħabba nuqqas ta' protezzjoni sew. Sebastian tul dawl-aħħar xhur hawnhekk kienet jagħmilha ċara. Illi nut li inti ikollok l-isbaħ ħitan fuq ġewwa, l-isbaħ ġipsu, l-isbaħ ħamar, l-isbaħ kollox. Imma mbagħad ma nipproteġux fuq barra u din hija xi ħaġa li vera din noqogħdu attenti għaliex ħafna drabi jiġri illi nagħmlu minn kollox fuq ġewwa mbagħad fuq barra bħal l-appoġġi u l-ħitan u ċnut ta' fuq il-bjut u l-affarijiet kollha li missumana ma nagħtux każ tagħhom. Fatt qabel ma ġejtawx ċempil li wieħed qalli x'parri nagħmel għalli għax jiena kull ma għamilt daqsxejn żgoġ bħal ma dni kemm ngħid, qalli ma fimni ta' qalli għax jiena għaddi kemm nibni. U għalli m'għandix flus biex naħmel. Kif jista' jkun? Qatlu issa jekk inti ma għalli għax jiena fimni ta' fisser qatlu nifmek hija ma inti ma tistax tagħmel. Tagħmel ġast l-iżgoġ biss, fisser mal-ħitan biss. Daħlu ħafna l-ma? Mhix bil-forsi tħollok l-ilma, mela inti bini ġdid. Bini ġdid ma tagħmilux jiddependi jekk il-kontrabejt disa' disfa' bija, għax il-kontrabejt ma kien qiegħed sewwa. Tgħidli għaliex suppos by right għadek kemm tagħmlu xahrin ilu m'għandux biex jidħollok l-ilma kontrabejt. Iba inti tagħmel jekk qatt tagħmel l-iskoċ biss, jaqlu inti ġisbok kollu taħslu mhix biċċek biss, hux veru. U tittattih kollu l-waterproof, qatt l-irħas waterproof inku huwa membri u tam kollu kemm. Ħanħdu telefonata għax għandna aktar SMS x'naqraw li batunna intom sess. Ħalew? Hello. Insellim lek. Insellim lek jien ukoll qed jiżbok. Biex inkellem sur Sebastian qed jiżbok. Qed jisimgħak tgħidilna. Għandi ġebla marida fuq in-naħa ta' wara tiġi l-kamra tal-banju. Dik x'nista' nagħmilha jekk jogħġbok. Ġebla marida. Ġibt wieħed biex jitaħħalili u rid jiksili l-ħajt. Dik hemm ġebla partikolari li tkun. Mhux ġebla biss, ta' dak jew kien hemm xi dħul ta' xi ilma. Imma mhux ċangu wieħed vol diri ħajt. Si ċnaga ta' għandi jiena morda. Kemm? Tnejn għandi ħdej xulxin. L-ewwel bħala. Tnejn ħdej xulxin. Okay. Jiddependi, jiddependi. Grazzi sinjura li ċempil ta' isma' fuq televiżjoni u sa dan it-tant nistgħu nibqgħu nieħdu aktar telefonati. Din ma timrax b'xejn, di disodisfermija għandha qiegħda hija parti fuq wara. Embit ħanterni u xie xaft. Il-xaft u l-unika post li normalment ma jgħatu kas ħadd bjaħda, kittifem, fil-sens li l-għal metten jisir il-bini jgħamlu ma l-arrekatusi u x-xaft ikun zaħir, għadda d-djar li għaw palissa li timbnew x-xaftit kważi kważi non-existent, ġas kem ta' d-dikatusa, iktar u iktar li meta jaraw da x-xitat, ġeja x-xita, x-jgħamlu l-kib il-bennejem l-ewel jordna l-katusi u ma jinkisa xejn fuq wara. Fuq bar, ma d-dawra. U x'jiġri, jibda jidħol l-ilma. Issa l-ilma da bħal kwalunkwe ħaġa. Tgħidli anke inti għax xi tiġani dilli dejjem ma ġiġi sew wieħed. U l-istess ħaġa din kuberazzjoni dik forsi qed naħa tisfen u xorbot kemm alla ilma. Issa biex issolvija dik il-problema l-ewwel qed tittara jekk hemm ftuħ ta' ilma minn naħa ta' wara. That's very important li jinti tiksieħ u kisi waterproof. Fil-fatt ġib daqsxejn sempel hawnhekk kif ikun kisi bħal dan. Kisi xi fisser kisi waterproof? Xi konsistent kun xkejjer għal tal-apposta li jkollha silica sand fisser kun silica sand huwa ramel fin ħafna. Ikun hemm siment bl-additives miegħu fisser jitfawlu l-kimika, trappal tal-apposta, iħaltuh ma' siment abjad
u jiġi jirrender imbagħad titfallu qisu bħal ħalib miegħu li meta inti tiksi il-ħitan jiġi kisi waterproof, ifisser ma jgħaddix ilma. Imma il-ħaj tibqa' miftuħ għall-arja, ifisser kif għandek il-vapers fuq ġewwa joħroġ il-barra. Tis-sinjura kif trid tissolvija? Jekk hemm xi ftuħ ta' barra irid jinkesa b'din sistema. Fuq ġewwa jeżisti qisu bħal prodott li jżidu bl-ilma. U jiġi diluted, u jiġi osmosis, inti trid tipprova. Iddaħħal dal-prodott ġol ġebla, ħif, billi xxarrab il-ġebla, tgħid li bidu ġam xarba hija ma titarġa xxarraba l-ilma. Mbagħad taqbad dal-prodott liter ma ġiex liter silma, tħaltu u tisbuh bih. Tagħmel darba, tnejn tlieta anke erba', ovvjament wara qisu kull sija. Tiħpassat oħra. U dik il-ġebla tiġi b'saħħitha. Issa kif tiġi b'saħħitha, tista' mbagħad tiksi. Again, tittiksi kisi waterproof. Mhux kisi normali, rammel semmen tiegħu kellha ġibs. Qabel ma tiksu bil-ġibs, l-ewwel trid taraw li x-xogħol qed jaqbad sewwa. Ikollu produzzjoni tajba bħal ma tgħidin inti. 5061 6750 5061 6750 huwa numru tal-SMS anke dik is-sinjura li għadha kif ċempli tinna tista' tuża wkoll SMS number u forsi aħna tibgħat tinna messaġġ u aħna b'xi mod jew ieħor inkunu nistgħu wkoll nigwidawha u ngħinuha. Nieħdu aktar telefonati minn għandkom fuq 27 600 600. Nħuġġost ħafna li nisma' minn għandkom bħalma dejjem. Najdilkom illi il-mistoqsijiet tagħkom huma validi, tiddejqu xejn niċċemplu anke f'dawna s-sessjonijiet u apparti minn hekk nitalmu minn xulxin u żgur illi anke ħadd ieħor li x'ħafna drabi intom stess tkunu qegħdin tirrappreżentaw il-għexieren ta' Maltin u għawġin oħra li jkunu għaddejjin kważi kważi mill-istess sitwazzjonijiet tagħkom u għal daqstant huwa importanti illi wkoll ma tiddejqu xejn illi titkellmu. U hemm xi ħadd ieħor fuq linja. Hello, nsellim lek. Hello, nsellim lek. Karl. Iva. Karl. Għajd li ħin. Ek joġbok jina għandi bank fil-ċina u mi warajħ qed jintilli l-ilma ta' xita. Jina tifel għalli naħseb li qed jidħollok minn barra. Għandek hemm nispondu l-istess. X'nista' nagħmel, Karl? Ovvja, tiksi minn barra. Mela sinjura isma'na daqsxejn ta' minn fuq it-televiżjoni. Ta'. Grazzi li ċempilt. M'hemmx taħseb tittiksi minn barra. Tiksi bħalma semmejt dak il-prodott hija nkella xi ħaġa simili li huwa waterproof minn barra. U minn ġewwa wkoll tiksi, għax issa ġebla. Jekk diħel l-ilma tax-xita bil-fors diħel minn wara, mhux mill-bank ta' ċina diħel ordi. Inqala l-bank ta' ċina. Ċina jinkisem minn. Ħalli fuq ġewwa wkoll tiksi ħsew. U anki wkoll fuq. Tajjeb li ngħidu minn żewġ naħat li tinkesa. Iva, iva, importanti, tiksi minn barra. Bl-istess materjal? Bl-istess materjal, għax in any case dak huwa silik, silikajt wissa se jkun raff. Minn ġewwa ma se jidher xejn. Ok, wadi mill-istess materjal minn żewġ naħat. Ħankomplu nieħdu aktar telefonati minn għandkom it-telespettaturi fuq 27 600 600 27 600 600. Speraw ukoll li qed isibuha utli anke din is-sezzjoni. Hawnhekk xi ħadd ieħor qalilna hekk, jiena George mill-Ħar Qormi. Jgħat nirdbilkom illa lix għandi diffikulta. Jgħat nikkonsidra illi naqla il-kontrabejt għalix dawn l-aħħar snin jiena traskurajtu. Meta kien jasal awissu kont inħalleb il-bejt u nisbuħ bil-roof compound. U fejn hemm mhix uq nagħmel xi strixxa bil-membre, jista' spjegalna inti xi jiġifissi għax m'għandx nifhemija. Imma issa bdew jinqalawli u r-roof compound jitqaxxar u qed jidħolli l-ilma sew, speċjalment nhar il-ġimgħa illi għadda. X'issuġġerixxi illi għandu jsir? Mela, fil-fatt illum ġibt ukoll video biex taraw l-istat ta' ċertu bjut, palestat naraw bejt, kważi kważi jkun qed fadallu li jitla l-frott fuq dak il-ħdura li hemm fuq. Dak il-ħdura huwa kollu ħaxix. Ma vodri dak huwa bejt abbandunat jgħixu nies taħtu? Mela, żgur jgħixu nies taħtu dak. Dak huwa kontrabejt. Biss dak il-kontrabejt jekk bniedem ikun jagħmel palma fil-video, għandek issolvi l-problema. Kull ma jrid isir huwa
palma etraw sewa l-ħitan, l-ewel ninksew b-sistema palma rajtkom l-ewel. L-ħitan importanti li kunu miksijin biex nejdu mil-ħitan zgun mux ġej l-ilma. Un-bad taqbad da-siment speċjali. Itħaltu ma l-ilma, l-ammont li jgħidlek fuq il-riċetta tal-nejdlu għana tal-xkora stess li bazzikament ma 25 kilo titfajsu għallu nilma, il-ma kun ċaru tajjeb. U itħawadu u tibda tiksil art, literalment tiksil art. Taqla dak l-istrixxi tal-membri li jkun għamel, irid titqaxxar ukoll dak il-roof compound u ġibu qisu ħajdħol l-ilma ġa s-saqaf. Tgħidli x'qed tgħid, iva, trid iġibu porus, trid iġibu li jidħol l-ilma. Mbagħad tiksib dak bħal qed naraw hemmhekk fil-video, dak għandek issolvi l-problema. Dak il-kisi mbagħad jiġi waterproof. Idealment wara. Applika a proper waterproofing palmua membrane is ngħidu iktar qudiem. Ħanaqbes il-mistoqsija li għandna numru 3 anki għad-direttur. Ħammur għall-mistoqsija numru 4 ħanibqgħu amalgamati proprju ma' das-suġġett għax il-ħin qiegħed jafas. Din għatajdilna hekk din is-sinjura Sebastian bix-xita li għamlet il-ġimgħa l-oħra diġà kesħiltilna d-dar. Aħna noqogħdu l-qawra u barra li għandna l-kesħa tal-baħar għandna wkoll l-appoġġi ma jmissu ma' ħadd u għal daqstant tidħol kesħa tremenda. Mhux biss kesħa fil-ħitan imma wkoll anke sħana propju fis-sajf. Hemm xi rimedju biex innaqsu ovvjament id-dħul tal-ilma biex innaqsu l-kesħa għax bil-kesħa jkun hemm l-umdità, tinħolo il-moffa, eċetera, eċetera. U fis-sajf balla sħana li ma tissapportix jekk ma tixax l-arja kondizzjonata. X'jista' wieħed jagħmel? Interessanti li tgħid. Id-dar din qed tgħix ħdejn il-baħar. Għandek l-element tal-baħar. Eżatt, għandek ħafna mill-appoġġi miftuħin, fissa ma hemmx nies imuħ. Mhux hekk jilqgħulek? Jilqgħulek. Allura x'i tittamel? Tista' tagħmel tipu ta' insulation minn barra. Imma mbagħad inti jekk ħadd tagħmel insulation oħxon hekk fuq barra, inti ħadd taqbeż il-proprjetà tiegħek, ħadd idħol fil-proprjetà ta' ħadd ieħor. Allura trid tagħmel minn ġewwa. Trid tagħmel l-insulation minn ġewwa. Minn ġewwa, fil-fatt qed naraw, immaġina dak il-kannella għamilni jomek biex dak li kun jista' jifhem aħjar. Immaġina il-kannella huwa s-saqaf tiegħek. Dik il-biċċa nieqma hija l-gap li rridu nħallu u mbagħad tapplika aluminium forma ta' aluminium isofoil ma'hux għalik ikun doppju bubbled, ikun minn żewġ naħat. Fisser ikun jirrifletti minn naħa u minn oħra. Mela, inti trid tiġib il-tal-ġipsum, ok? U jagħmel lek suffett fis-saqaf u f'dawk l-appoġġi li għandek. In between fisser inti iddaħħal dak il- Inti qed tgħid, dan jkun is-saqaf biex niftehmu. Eżattli. Tajjeb, tas-saqaf isir hawnhekk isir gaps is-seratizzi. Tal-ġipsum ma jagħmlu s-seratizzi. Mhux seratizzi insomma. Seratizzi biex dak il-kanal. Jista' jagħmel xi ħadd. Ħadd istess tal-ġipsum. Hawnhekk ikun hawn dak il-gap, ok? U għawnek ikun għaw il-gap u ikun għaw il-ġipsum bord. Għax intħaj kollok, gap għawnek. Kull maħat itlef 10 cm. Spazju għaw, spazju taħta. Għax xieġri. Għadaqta l-kesħa u sħana. Mela, meta tidħol il-kesħa u sħana minn barra, meta tidħol il-kesħa sħana minn barra, ħat iġi riflettuta minn l-ewel. Ekku, pop tal-barra. Issa, meta inti qed tsaħħan id-dar u tkissaħ id-dar. Mhux ħireġ. Mhux ħireġ ġa jiġi riflettut. Issa tgħidli ħanitlef mill-ispazju u xi prezz. Ovvjament, kollox huwa prezz għax hekk inti jirnexxielek dan minn tista' tħossok kif taqbad. Inti li qed tgħid mela wan orra għax forsi isma' hemm spiża, però ħadi franka fil-konsum tal-elettriku jew kellha tal-gass. Għaliex għax ġilli tħalli tubu tal-gass għaddej heater tal-gass jagħti u xorta inutli. Eżatt. Kważi sekk ma tix għalxejn, mela taħli l-gas. Jekk użajt l-enerġija tad-dawl biex issaħħan id-dar jew tkessaħha l-istess għax ġirri wkoll. Iċċempel il tal-air condition, pereżempju fis-sajf, isma' mhux qed tikkessaħ, imbagħad tal-air condition jiġi li isma' dan tajjeb hija. Imma li għandek ħafna sħana kbira dieħla minn mal-appoġġi. U ħafna postijiet ikun hemm ħafna ħin
fil-ġurnata li kuna misħana il-xemx fuqa diret fil-kasta s-sajf u fil-kasta s-xitwa ħafna umdita illi specialment pal dawn din il-persona li għod viċin il-baħar. Importanti pal met nitkelmu, bat maħħum trit, aħna d-djartana mumiex attrezzati, d-djartana mumiex attrezzati għal-kess xo sħana. D-djartana ma mulin fuq il-ġebel, fuq il-ġebel. Allura, xiġri, inti trid anke l-aluminju tittamlu double glaze. Ekkum. Issa għandek mistoqsija ta' wara oħra li hija kważi marbuta wkoll mal-kess ħaw sħan. Full waterproof. Fil-fatt. Jekk trid wissu nista'. Iva nista' trattawha ħalli intemmu din is-sezzjoni biha. Għaliex il-ħin diġà waqt li taw fadalli aktar il-kejjin fil-programm tagħna grazzi dejjem għall-mistednin esperti li jkollna. Hawnhekk qegħdin naraw dan il-filmat hux vera interessanti. Dan istaqsewna fil-fatt il-film mistoqsija x'ista' wieħed jagħmel. X'tipi ta' waterproofing jeżistu. Dak li qed naraw huwa polyurethane. Polyurethane ikun taħlita ta' taħlita ta' ikun materjal għal tal-apposta b'saħħtu enormi. In between it issir dik il-fiber mesh importanti. Issa hawn min jgħidulek liquid membranes, jien ma ngħidulhomx liquid membranes għaliex il-liquid membranes xi kultant huwa jsiru f'compound u s-soltu. Issa importanti anke ikun liquid membranes whatever, importanti li taqraw it-technical data. Foldiri da fil-wiċ biss isir jew isir minn taħt ukoll? Isir palmet tara għandek mill-wiċ u minn taħt palma rajtu. L-ewwel hemmhekk iż-żebba minn taħt. Foldiri inti l-ewwel isir il-qiegħ. Hemmhekk differenza. L-ewwel mhux il-kulur, il-qiegħ. Mbagħad il-mesh. Mbagħad tagħmel il-mesh. U jiġi dal-materjal hekk. Jiġi materjal hekk eżatt. B'saħħtu. Jsu rubber ikun, jsu rubber. Interessanti. U jgħaddi l-arja minn. U xorta breathable. Palu, mbagħad hemm xi ħaġa forsi mhux daqshekk ta' ċertu expense huwa s-siment. Siment mhux tmur tixtrih mill-ħwienet. Siment speċjali in between ukoll irid tkun hemm il-fiber mesh u jiġi kuluri, il-kulur anke. Dak jiġi daqshekk vol diri b'saħħtu. Siment immaġina jiġu b'saħħtu enormi. Ovvjament imbagħad hemm sistemi oħra bħal qed nitkellmu sistemi ta' acrylics żebat fejn jirrifletti s-sħana u l-kesħa. U l-irħas waterproofing ovvjament m'hemmx għalfejn ngħidlek huwa l-waterproofing membranes. Biex ma taħsbux li qed ngħid kontra l-membrane. Il-membrane huwa li jekk għandek ħajt art hija ċatta tajba ħafna, m'għandux ikollok problemi, għamil il-membrane. Palmet tara tagħmlu tisboħ sewwa bl-iswed u bil-primer. Ma għalx ixi ħabel membrane da? Iva, yes, biex meta tiġi biex taħraq il-membrane, jinħaraq jinxef u jaqbad sewwa. Il-membrane huwa rikomandat. Basta jkun ħart art ċatta. Jekk ma tkunx ċatta. Però wkoll anki titqgħod attent li ċ-ċnud ikunu tajbin. Eżatt, żgur importanti. U hemmhekk dik importanti żgur. Il-fejn dik hija diktar post fejn hemm il-katusa minn fejn joħroġ lil. Dik importanti. Dik hija l-ewwel fil-fatt il-waterproofing minnu jibda. Kenna wkoll mistoqsija fuq il-Venet Units, forsi jekk se tfisser. Nagħmlu għall-ġimgħa d-dieħla sabiex ħalli trattaw ukoll dak is-suġġett għaliex il-ħin qiegħed jafas. Jiena nixtieq ningrazzjak anke għall-mod ta' kif qed tipprepara din is-sessjoni. Grazzi wkoll ta' il-partiċipazzjoni tat-telespettaturi tagħna li wkoll jistaqsu diversi mistoqsijiet. Nisperaw li din kunu utli għal ħafna minnkom illi tibatulna wkoll dawn il-mistoqsijiet permezz tal-SMS number tagħna fuq 50 6 1 6 7 5 0. Ningrazzja lil Sebastian, grazzi wkoll lil każa kompleta li jinsabu ħattart, grazzi lil każa kompleta li fis-saħħa tagħhom qegħdin ukoll inħejju din ir-rokna tant interessanti waqt il-programm. Ma Sebastian jekk alla jrid nerġgħu nintaqgħu bħall-lum minn tiem. Ningrazzjak ħabib. Grazzi lilek. Illum għandi ritratt ieħor interessanti ħafna dwar il-kompetizzjoni ta' l-SMS fuq 5 0 6 1 6 7 5 0. Għajdunna fejn huwa meħud dak ir-ritratt. Sempliċità, sinjuri, imma dak ir-ritratt meħud ħafna u ħafna snin ilu fil-fatt wieħed qed jinnota l-askarozzi ma kien taw f'pajjiżna imma kien taw biss il-messa trasport permezz tal-kerettuni u ż-żmiemel. Insomma, mhux daqshekk tqil fejn taħsbu li jinsab dak il-post. Issa telpu wkoll diversi legali fosthom għandna l-iklit mingħand l-isponsors tagħna, ristoranti illi hawnhekk jiġu
jesebixxu flimkien ma' x-xefs tagħhom il-riċetti li konna fil-programm. 50-61-67-5-0. Ħammorru issa biex nisimgħu lill-Odessa Green, ħallu mbagħad immorru fil-kċina ħankomplu għaddejjin b'aktar u aktar riċetti.